It-tmexxija tal-Knisja f'Malta għażlet li l-Iben l-eks ministru Austin Gatt biex imexxi l-bord li hu ħsieb il-medja tal-Knisja. Din il-ħatra bl-ebda mod mhu ser taffettwa l-pożizzjoni ta' Joe Borch, il-qassis li tul l-amministrazzjonijiet nazzjonalista irċieva eluf kbar f'konsulenzi. Dan hekk kif Borch ser jibqa' jmexxi l-bord editorjali u miegħu ingħaqdet Marianne Lowry li fl-aħħar elezzjoni ġenerali kkampanjat kemm felħet għall-Partit Nazzjonalista u hija qrib ħafna tal-klikka ta' Simon Busuttil. Qassis li tkellem mal-gazzetta kulħadd stqar li wieħed jista' faċilment jibdel l-isem tul-kumpanija tal-midja tal-Knisja hekk kif dawn il-ħatriet jagħmlu sens kieku ħarġu mill-istamperija tal-Partit Nazzjonalista. Huwa fatt magħruf li Austin Gatt huwa persuna beruq fondi u b'saħħithom fl-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista u li tul is-snin li jagħmel bħala ministru b'xi mod nesa li kellu kont mhux iddikjarat fl-Iżvizzera. Ġeġe Gatt inserta kien imdaħħal ukoll fl-istrateġija tal-partit fl-aħħar perjodu ta' Gonzi PN peress li jaħdem fis-settur tat-teknoloġija tal-informatika u b'hekk tagħmel sens li Gatt ġi li jagħmel xogħol ta' dan it-tip għall-Partit Nazzjonalista. Għal daqstant minnum il-qoddim, bażla tal-Arċisqof Xikluna, Gatt ser jibda jaħdem għall-entità tal-Knisja fi żmien kruċjali fejn il-Knisja nifisa qed tiġi kritikata b'nuqqas ta' imparzjalità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.